Irrid nagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Hekk stqarret Dr. Lidja Bela f'intervista li kellha mat-Times of Malta fejn stqarret li l-ħidma tagħha se tkun iffokata fuq l-irwol tan-nisa fil-politika u li tkun vuċi għat-tfal u l-annimali. Spjegat kif kull mara għandha tħares lejha nnifisha bħala individwu b'valur uniku. Spjegat ukoll kif il-mara għandha ħafna x'toffri kemm fis-soċjetà, kemm fil-politika u anki fil-dinja tax-xogħol. Innutat kif l-importanza li jiġu mħarsa l-annimali għadha mhux tingħata biżżejjed importanza u għalhekk se tkun qed tara li tkun vuċi għall-annimali, iżda mhux biss. Inħoss li għandna nenfasizzaw u nixtieq li iva nkun pjattaforma biex bħal pereżempju nitkellmu aktar fuq il-problema ta' loneliness illi għandna f'pajjiżna. Nixtieq ukoll li nindirizza settur partikolari illi ltqajt miegħu anke fix-xogħol tiegħi bħala avukat. Lil dawn it-tfajliet illi ikunu trabbew f'children's homes illi wara illi għalqu 18-il sena imbagħad isibu ruhom fid-dinja ta' barra. Meta kienet mistoqsija dwar kif inbidlet il-ħajja tal-familja mindu Roberta Bela nħatar Prim Ministru, stqarret illi il-fatt li t-tnejn kienu diġà involuti sew fil-politika għen ħafna biex ikomplu jsibu l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Fil-każ tiegħi jiena kont ili nokkupa l-kariga ta' segretarju tal-Eżekuttiv 10 snin qabel Jannar li għadna, ġifieri kont diġà drajt illi nadatta lili nnifsi għall-ħajja pubblika, kont diġà kapaċi nimmaneġġja l-ħin tiegħi u fl-istess ukoll fil-każ ta' Robert li wkoll kien ilu involut fil-ħajja politika mhux biss anke l-papa tiegħu li kien ukoll jokkupa l-kariga ta' deputat mexxejn meta Robert kien għadu żgħir. Lidja stqarret illi fl-irwol li għandha issa trid tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Dan biex il-ħidma tagħha tkun ukoll ta' eżempju għat-tifla tagħha Georgia May. Jiena bix-xogħol tiegħi u anke bil-ħidma tiegħi fil-politika u llum bħala il-mara tal-Prim Ministru nixtieq illi deputata Georgia May tħares lura bħalma jiena llum inħares lura lejn il-mama tiegħi illi nislet fija dawk il-valuri u kienet hemmhekk il-mama tiegħi bis-sempliċità tagħha għenet il-soċjetà l-komunità ġewwa Bormla u llum Georgia May nixtieq illi deputata tħares lejja bħala illi kont hemmhekk għaliha imma fl-istess ħin forsi b'xi mod stajt tagħmel differenza wkoll fil-ħajja tan-nies.